Il-Kunsill Lokali ta' Bormla temm b'suċċess proġett ta' rinnovar fiż-żona tal-Bandi fi ġnien Santa Margherita, grazzi għall-investiment ta' aktar minn 90,000 euro. Dan il-proġett ġie finanzjat permezz tal-iskema ta' finanzjament ta' proġetti kapitali, aċċessibilità u mobilità, amministrata mid-Diviżjoni għall-Gvern Lokali. Ix-xogħlijiet kienu jinkludu rinnovar sħiħ taż-żona, tħawwil ta' pjanti u arbuxelli ġodda, kif ukoll installazzjoni ta' bandi ġdid sabiex il-ġnien ikun aktar aċċessibbli, sigur u pjaċevoli għal residenti u l-familji. Fi żjara li saret fuq il-post, is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Ġivelli, akkumpanjata mis-Sindku ta' Bormla Marco Aġus, qalet li l-Kunsill Lokali ta' Bormla ibbenefika b'mod ġenerus minn fondi pubbliċi li ammontaw għal 200,000 euro. Barra il-proġett fi ġnien Santa Margherita, dawn il-fondi qed jintużaw ukoll għal xogħlijiet fi ġnien ieħor fit-triq San Ġwan, kif ukoll għall-installazzjoni ta' fanali ġodda f'daħlet tliet tibliet. Is-Segretarju Parlamentari saħqet li dawn l-inizjattivi mhux biss itejbu l-ambjent u l-kwalità tal-ħajja fil-Kottonera, iżda huma wkoll parti mill-viżjoni naturali ta' Malta 2050 li tħares lejn spazji miftuħa u sostenibbli. Il-Gvern ċentrali se jkompli jinvesti fil-Kunsilli Lokali f'Malta u għawdex u għalhekk inizjattivi bħal dawn tal-istess kunsilli lokali se jkomplu jikkomplimentaw il-ħidma tal-Gvern f'din in-naħa ta' Malta kif ninsabu f'Bormla sabiex inawguraw dan l-ispazju miftuħ mill-Kunsill Lokali ta' Bormla. Min-naħa tiegħu, is-Sindku Marco Aġus irringrazzja lid-Diviżjoni għall-Gvern Lokali għall-appoġġ finanzjarju, mhux biss għal dan il-proġett, iżda wkoll għal dawk l-oħra li ġew implementati taħt l-istess skema. In-nefqa totali kienet ta' madwar 200,000 euro li minnhom sar ġnien il-familja, ġnien Santa Margherita dal-band li tant sbieħ u daħlet tliet tibliet li ser ikonna proġett kbir ħafna.